di li tiġi toħloq li din liġi kapitlu 567 tal-liġi ta' Malta. Illi biex ninoġbu ma' ċirku ta' nies ma nistawx nagħmlu programmi illi jitkellmu dwar il-gays, dwar il-lesbians, bisexuals, transsexuals, queers u dawn it-tip ta' nies, din tmur direttament kontra l-fundamentali taċ-ċiviltà tagħna. Imma il-liġi hekk tajt jew tajt ma nistgħux nitħattu fuq il-conversion therapy. Le, il-liġi hija kategorika. Xiex ma nistgħux niddiskutu l-gays? Ma tistax tiddiskuti. Jekk jiena pereżempju se niddiskuti l-conversion therapy, mhux tiddiskuti l-gays, il-conversion therapy. Jiġifieri li jiena lilek ngħidlek isma' John, are you sure illi inti lesbian? Are you sure illi inti gay? Are you sure li inti queer? Do you feel dirty about it? Can we discuss? Is there an opening? Issa, daw qed jgħidu le. Din it-tip ta' diskussjoni b'mod li tista' ddaħħal is-suspett f'xi moħħ ta' xi ħadd illi hu jew hi mhumiex hekk, dika ma tistax tagħmilha. U din hija. Però jekk xi ħadd jiqbel qed niddiskutu għax żewġ partijiet ta' dil-konverzazzjoni. Waħda hija il-conversion therapy b'mod ġenerali f'xini u għandix tiġi projbita. U l-oħra hija għandix ikollna permess niddiskutuha għandix tkun legali. Kien hemm programm fuq hekk il-persuna illi kien gay għandu kun ġibtu wkoll fuq il-dan. Għal-Matthew Grek qed Għal-Matthew Grek illi kien gay u dana ikkonvinċa lilu nnifsu u ikkonvinċew illi di ma kienx il-linja anatomika jew psikoloġika tiegħu u he went back to say jiena niddejjaq ngħidha din il-kelma imma jiena ejja nsejħulu hekk normali. Minix nagħmel distinzjoni. Jiena ma Matthew għamil terba żjata u parla, jiena qara u minix konvint, jiena nħoss li l-frażi ex-gay tqarraq meta diġu għal Matthew. Għax Matthew jħabbar li huwa ex-gay. Fil-verità li qed jgħid Matthew u naħseb li għandu kull dritt li jgħidha onestament. Li jgħid isma' jiena għandi tendenzi omosessuali, rajt il-Bibja u l-Bibja tgħid li Alla daw l-affarijiet ma jixtieqhomx, jiena biex nonġob lil Alla ħan irrepressa, ġifieri eventwalment dak li ħareġ mit-taħdida tagħna, ħan irrepressa dawn il-ħtiġijiet biex ninogħġob minn Alla. U semmek jiena naħseb li għandu mhux kull dritt id-dritt kollu tad-dinja. Naħseb huwa qarrieq meta jgħid imbagħad li huwa ex-gay jagħtik xifhem li da f'daqqa waħda minn omosessuali sa sar eterosessuali. Li il-frażi hija qabża bioloġika għandha diffiċli. Il-frażi ex-gay il-grupp tal-lesbians, bisexual, transgenders, queer, jgħidu li hija anatema, mhix permess li tajt ex-gay. Jiena ma nindaħal il-ħadd. Għajt dak li għandek tajt. Imma dawn li qegħdin jgħidu jekk inti tagħmel referenza għal din terapija ta' konverzazzjoni, konverżjoni, tista' tqis bħala riklam. U jekk inti tagħmel riklam, inti soġġett għal pini tal-liġi. Dana il-każ qed jiġi ttestjat bħalissa fi proċeduri l-qorti u allura huwa sub judice. Jiena personali għandi rispett għal kull fema ta' kulħadd. Però din illi xi ħadd trid jipprova jindaħal il xi ħadd ieħor milli jgħid kif jaħsibha jew xidirlu mhijiex aċċettabbli. Dik tmur kontra l-libertà tal-espressjoni, kontra l-ħelsin tal-ħsieb, qed tikser il-Kostituzzjoni ta' Malta, qed tikser il-Konvenzjoni Ewropea u naf li qed isiru diskussjonijiet bħalissa illi din liġi tiġi sfidata u din il-Qorti Kostituzzjonali. Ġifieri taħseb li għandu jkun legali li jiġi reklamat il-conversion therapy? Le, mhux qed ngħidlek hekk, jien qed ngħidlek kulħadd għandu dritt illi b'responsabilità jgħid li għandu jgħid. Mentri dawn qed jinterpretaw laqqas dak il-privileġġ m'għandu jkollok. Jiena nista' ngħid xi ħaġa, tajt li dispeċina bezzina. Qed tajt ċuxata jiena ma naqbilx miegħek, rajt għandek kull dritt. Imma mhux li qed timpedini le ma tistax tagħmel programm fuq dan is-suġġett għax dak huwa riklam biex min huwa hekk tista' ġielu jaħseb biex ma jaqpax hekk. Imma m'hemmx liġijiet fejn wieħed ma jistax jagħti pariri ta' terapija li m'għandhomx bażi xjentifika. Jiena għandi problema
fl-ideja ta' conversion therapy, anka ma l-isem conversion therapy, naħseb li mu preċis xej. Pratikament kif nu fil-liġi Maltija. Fil-liġi Maltija conversion therapy u koll tinkludi it-trażin. Din mhux Malta. Dik kien hemm persuna ġo Brussels, iltaqa' ma' dawn in-nies u qalli huwa hekk, ġabru xmata materjal. Għalli huwa hekk xiġifieri. Illi għandu din il-kondizzjoni, that he is gay, per eżempju. U dil-frażi ħada propju minn dawna il-kodba xogħlijiet ta' nies illi għandhom dal-orjentament, għandhom kull dritt jekk iridu, u ġi u it-transplanta Malta. Ma ħarġix l-ispjegazzjoni u rridu nkunu nafu. Kif ċittadin ordinarju, sempliċement għax qiegħed f'kummissjoni ta' kummissarju fi Brussels, irnexxielu jgħaddi dal-abbozz mill-Parlament. Biex għadda mill-Parlament ifisser li kien hemm kollużjoni ftehim ma' membri tal-Parlament Malti biex għaddu din-liġi. U din għaddewa fis-sena 2016. U għed isir ħafna diskors fuq. Nasib li minnhom fl-istorja ta' Malta kien hemm badna din il-modija biex nil-liberalizzaw biex id-drittijiet ċivili jitħarsu iktar kellek il-fatt li l-nies omosessuali setaw jiżżewġu u naħseb flimkien magħha kien hemm ukoll din l-idea il-bidu kien conversion therapy li tiġi illegali. Biex jiena naħseb li huwa suġġett vera delikat li fih ħafna dimensjonijiet differenti li qed naqbdu u nitfgħu kollox keffa waħda. Partikolarment jiena bniedem li d-definizzjonijiet naħseb huma s-sisin ta' kull argument. U d-definizzjoni ta' conversion therapy ma tagħmilx sens. Għax conversion therapy xettajlek mela inti kont A u jiem din it-terapija ħanġibek B. Fil-waqt li l-liġi ma tisħaqx bissek tajlek ukoll li jekk inti titprova trażżan, ġifieri jiena A, imma mhux se nsir B, ħansir ħan irripressa dawn l-ħtiġijiet. Dik mhijiex conversion, dik hija repression, però xorta hija illegali u hemmhekk għandi problema għax jekk ħanrażnu il-kirbiet sessuali, mela issa ħajkollna nħarsu lejn il-kastità tas-saċerdozju, lejn il-kastità tas-sorijiet, ħajkollna nħarsu lejn il-kastità ta' ħafna kulturi. U hemmhekk naħseb li saret leġiżlazzjoni mfassla mingħajr biżejjed għaqal. Apparti li mbagħad għandek il-problema ta' jgħidu lek isma' jekk da jkun vulnerabbli ma' min ħajiddeċiedi jekk hux vulnerabbli. Hemm ħafna problemi, naħseb li hemm bżonn li din il-liġi u anka l-affarijiet tar-reklamar kif qed tajt jew li jiena mmur u ngħid nistqar il-biografija tiegħi ġini timmerta ħafna iktar skrutinju li mmur li len minn di li jisma ċertu affarijiet umana tema ma nisma jistgħux jingħaddu minn miċ-ċensura. Is-soċjetà tagħna dejjem kienet krudila fejn tidħol l-omosessualità, fejn jitlu il-gejs. Jiena liberu fuq dawn l-affarijiet jekk intek hekk u mhux se noqgħod niġġudikak xed, imma ma rridux imorru issa l-estrem liħor ngħidlu oj. Inti però ma tistax tikkommenta issa fuq il-kundizzjoni tiegħi li ma jmux jisimak xi ħadd u bid-diskors tiegħek iġġielu illi mill-pożizzjoni tiegħek kif inhu jinbidel għax inti tkun ikkonvertejtu. Qed tifhimni? Dika illi jiena qed noġġezzjona. Iktar u iktar. Ġridi taħseb li Matthew Grek, l ħaġa nixtieq nikkjarifika li l-omosessualità mhijiex kundizzjoni. Hija orjentament sessuali. Matthew Grek, ġifieri inti taħseb li Matthew Grek għandu jkollu id-dritt li jekk irid joħroġ pubblikament u jagħmel bħal m'għamel fuq dal-podcast essenzjalment. Jgħid li l-esperjenza tiegħu kienet li isma' biex jinogħġob mal-mulej u jirrepressa daw il-ħtiġijiet. Le, noqogħdu attenti. Jiena minnix niċċensura x'jgħid jew ma jgħidx, jew x'jaħseb jew ma jaħsibx. Jiena ngħid illi fit-2004 Malta daħlet l-Unjoni Ewropea. Il-prinċipji bażiċi tal-Unjoni Ewropea u il-prinċipji bażiċissimi hija l-libertà tal-espressjoni, il-libertà tal-kelma, il-libertà tal-moviment, fost libertajiet oħra.
kien Edi Fenekadami li fin-1987, ġifier qabel ma tħallna l-Unjoni Ewropea, għamel bħala parti mill-liġijiet ta' Malta, kapitlu 319 tal-liġijiet ta' Malta, il-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet u libertajiet tal-individu. Għandna Kostituzzjoni li ġejja minn 1964 Umbagħad ġiet aġġornata fis-sena 1974, fejn artiklu 4 tal-Kostituzzjoni hemm dawn id-drittijiet u libertajiet fundamentali tal-individu. U bekk jinħoloq il-Qorti Kostituzzjonali tagħna ta' Malta, illi jista' jiġi wkoll Ġifieri tgħid li l-libertà tal-espressjoni għandha tkun ta' umbrella li tipproteġi kull xorta ta' espressjoni. Però anke jekk ikun gideb, ġifieri jekk Matthew jkun qed jgħid l-isma' jiena assolutament jiena talab fuqi il-fader u il-pastor u issa nħoss li jiena eterosessuali, attrat ħafna n-nisa u m'għadni omosessuali xejn u forsi qed jagħmel dan bi skopijiet biex jipperswadi aktar nies jiġu għal din il-konverżjoni. Meta fil-waqt mhux minnu, fil-fatt ma sibt ebda tip ta' riċerka studju xjentifiku li jista' jintuża bħala bażi li dil-konverżjoni tista' ssir. Jekk Matthew jkun qed jikdeb, qed jagħmel stqarrijiet li mhumiex, m'għandux kun hemm liġi li ma tippermettix jagħti daw it-tip ta' kultant għal ċertu nies ikun hemm min jixtieq li huwa straight anka għax is-soċjetà tippenalizza għax huwa omosessuali. Ġieli daw ta' follows, forsi anka ta' follows lil ġenituri li jkunu għandhom ħsieb konservattiv. X'taħseb? Le. Ġanna għandna l-makkenarju fil-liġi. Jekk jiena qed ngħid isma' jiena kozmiku. Jiena kosmiku universali transcendentali. M'hemm xejn li jżommok lilek, iqafajt iċ-ċuċati. Sfidani. Emi bezzina, illi jinti vera ek. Issa jiena nista' nikkonvinċik jew ma nistax nikkonvinċik. Hemm l-intelligenza bażika illi għandu kull persuna. Mela jekk dan il-persuna li qed issemmi Matthew Grech qed jgħid hekk u jiena ngħid, "Oh, this is fucking bullshit," għandi dritt illi nirribattih. Allura hemm checks and balances tal-liġi. Jiena l-qed ngħid ma nistgħux nittolleraw sitwazzjoni li talaq li ħalqi, li ma nistax nġijaw fuq il-programm tiegħek pereżempju ngħid isma' dawn iċ-ċuċati tal-conversion therapy għandna nitkellmu dwarhom mod u mod. Ma nistax insib li nnifsi l-qorti illi qed nagħmel riklam dwar it-terapija tal-konverżjoni, jiġifieri iċ-checks and balances tal-liġi qegħdin hemm u għandhom jiġu aċċettati u għandhom jiġu manqa minn kull min joss il-libertà tal-espressjoni. Mela, tlaqna?